ħin! Għal xiex? Namlu ċirku, kbir jew żgħir, morru dej ħabib jew morru dej ħabiba, isa malajr, namlu ċirku, kbir jew żgħir, morru dej ħabib jew morru dej ħabiba, isa malajr. X'ħanamlu llum do? Ara, għaw il-kaxxa tal-kostumi! Nistgħu nilbsu bħalli kieku konna kbar. Tajt, ta' xiex ħanilbsu llum? Ejja ħanilbsu ta' kok illum. Ejja ħanilbsu ta' tabiba illum. Arani do, jiena kok. Ara l-kappell fuq rasi, il-fardal maqaddi u l-ingwanti tal-forn fidi. U għara, jiena tabiba. Għandi l-pazjenta tiegħi, libsa l-ġagaga u għandi termometru fidi. Jien ħammur nsajjar ikla delizzjuża. Tajjeb, mel inti sajjar u jien se nuħsib il-pazjenta tiegħi. Ħalli nara kif qed tħossha, għax dan l-aħħar kienet ma tiflaħx. Se nagħmel it-termometru taħt idejha u se noħdilha t-temperatura. Qed jitlaqla d-deni. Ara, qed nagħmel brodu tat-tiġiġ b'ħafna ħaxix tajjeb u bnin. Trid nagħtuha ftit il-pazjenta? Iva, ideja tajba. Għajat li la jkun lest. Mela. X'ħan nagħmel issa? Ħanilbes tal-mama. Il-mama perit. Meta tkun fuq il-post tax-xogħol, il-post fejn qed jibnu, tilbes dan l-elmu. Tuni sekonda ħanbiddel. Ejja ħanilbsu ta' perit illum. Jiena perit. U għadni kif ġejt lura wara ġurnata xogħol. Kok, tagħmilli kikra tejjek jogħġbok. Mela le, ara ġejja. Grazzi. Do, x'ħan nagħmel issa? Għalfejn ma ssibx kostum ieħor u tbiddel bħali. Ideja tajba. Ara x'sibt? Sib dan u kappell. Ħanilbes ta' sajjiet. Ejja ħanilbsu ta' sajjiet illum. Sibna fil-kaxxa it-tibdila tas-sajjieda. Dan qalsit gris, il-kulur tal-lampuka. Issa nużaw il-kopp biex naqbdu ħafna ħut li jinsibu is-suq jew inkella fil-ħanut. Il-kappell importanti biex narfu dak li jkun. Il-kappell tas-sajjiet li sbaħ parti tal-kostum. Ħajma x'biċċa xogħol dik. Il-brodu lest, aħjar immorru niklu. Tinsix x'għandna nagħmlu qabel ma niklu? Għandek raġun do. Intom tiftakru x'għandna nagħmlu tfal qabel ma niklu? Ejja ħanaħslu idejna ħalli neħħu l-mikrobi. Sapun? Iva? Sapun? Proset do. Oh, kemm ifuħ. Grazzi. Il-papa tiegħi għallimni kif insajjar. Mela, platta lik u platta lija. Marfa lik, marfa lija. Allura do, x'tixtieq issir la tikber?
Jien għadni ma nafx tantaw minn fejn tażel, imma Forsi atleta. Jew attriċi. Jew pilota. u inti x'tixtieq issir la tikber? Allima, le, parrukkiera, le, tabib tal-annimali. Tinkwetax di, m'hemmx għalfejn niddeċidu issa. Importanti li nibqgħu nitalmu dwar dawn ix-xogħlijiet differenti. U intom ħbieb, x'tixtiequ ssiru la tikbru? Idejat sbieħ. Ħaddili minn moħħi di. Xi tgħid immorru nbidlu u nneħħu daw il-kostumi u nkomplu nitalmu. Forsi xi darba nilbsuhom la nkunu kbar. Naqbel do. Sakemm għandna l-immaġinazzjoni, m'għandna naqtaw qalbna qatt. Aħjar immorru għax sar il-ħin biex inkomplu nitalmu. Vera. Pingwin, pingwin, namlu bħal pingwin. Ejjew nifformaw linja għax issa sar il-ħin. Għal xiex sar il-ħin? Biex immorru nkomplu nitalmu. Ciao ciao tfal, saħħa!